L-akbar problema fl-ewwel sena tal-Gvern Laburista hija dik tal-qatt fejn ir-rata ta' nies bla xogħol qed tiżdied xahar wara l-ieħor. Dil-problema qed tinħass l-aktar fost iż-żgħażagħ għax minn kważi 8,000 ruħ ifittxu x-xogħol 5,800 huma żgħażagħ. Ir-rata medja tal-qatt issa telat għal 6.8% waqt li r-rata fost iż-żgħażagħ telat għal 14%. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qal dan f'intervista li saritlu minn Andrew Azzopardi waqt il-programm Għandi xi ngħid fuq TVM. Simon Busuttil qal il-Gvern huwa niexef mill-ideat imma l-dawk tal-qalba sabilhom xogħol maċ-ċivil. Dan il-Gvern mhux qed joħroġ b'idejat biżżejjed ta' setturi ġodda ekonomiċi f'pajjiżna biex noħolqu l-jobs tagħna. Għandu nixfa totali fl-idejat ekonomiċi tiegħu. Il-numru ta' nies jaħdmu mal-Gvern żdied bejn wieħed ieħor 1500. U hemm m'intix qed tinkludi l-1500. In-nies illi naqsu x'taf kemm jirtiraw nies kull sena? Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li wara sena ta' Gvern Laburista is-servizzi tas-saħħa marru lura u issa qed issir diskriminazzjoni bejn il-pazjenti fit-tqassim tal-mediċini. Hemm ukoll il-kwistjoni tal-mediċini out of stock fejn qed nesperjenzaw skandlu vera oxxen. Li ssir diskriminazzjoni politika bejni u bejnek tifhimha, imma li ssir diskriminazzjoni politika bejn anzjani, bejn nies li għandhom bżonn il-mediċini, bejn nies li huma vulnerabbli, meta għandek sitwazzjoni bħal dik, x'tippretendi? Tippretendi li l-Gvern jinvestiga. Irrefera wkoll l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew qal li Malta hija aħjar fl-Unjoni Ewropea u mill-Oppożizzjoni l-Partit Nazzjonalista qed jagħti l-idejat għal Malta aħjar anke fil-Parlament Ewropew. Għalhekk qed jaħdem biex itella t-tielet deputat fil-Parlament Ewropew minkejja li se jibda biżvantaġġ. L-għan tiegħi hu li f'din l-elezzjoni naħdem kemm niflaħ biex għall-ewwel darba ntellaw it-tielet siġġu. Tinsix minn fejn tlaqna minn minus 36,000 jien mhux minn zero tlaqt Andrew. Jien tlaqt minn minus 36,000 u ma nipretendix illi dik id-differenza kollha neliba f'sena. Simon Busuttil qal li huwa skandlu li 16 deputat tal-Gvern fosthom il-Prim Ministru fallew mit-test biex jiddikjaraw l-assi tagħhom sal-aħħar ta' April. Kull membru tal-Parlament għandu jagħmel dikjarazzjoni, għandu jagħmilha sal-aħħar ta' April, 16 membru min-naħa tal-Partit Laburista m'għamlux id-dikjarazzjoni sal-aħħar ta' April, inkluż bosta ministri u jekk ma tridx, inkluż il-Prim Ministru. Jiġifieri l-iktar bniedem li suppost għandu jagħti eżempju ta' trasparenza u stess falla mit-test. Simon Busuttil fakkar ukoll li fl-ewwel sena tal-Gvern Laburista id-dejn tal-pajjiż żdied bi 372 miljun euro. Xi ħaġa bħal din twassal għal